Il-Prim Ministru Robert Abela kellu jirtira weda tal-gvern tiegħu stess u issa ammetta li mhux se tiżdied ġurnata oħra tal-lif għas-sena d-dieħla. Li kieku ma kienx net news li żvela li l-ġurnata lif mhux se tiżdied, Robert Abela kien se jibqa' jipprova jqarraq bil-ħaddiema u jgħid li se jżid ġurnata oħra tal-lif għal festi li se jinsertaw fit-tmiem il-ġimgħa. Mistoqsi minn dan l-istazzjon ftit tal-jimilu, Abela kien qal li l-ġurnata se tingħata għax il-wedit tal-baġit jinżammu. Aħna mhux gvern li nitkellmu u ma wettqux. Jott tal-manifest elettorali dak li fil-manifest elettorali jiġi imwettaq. Iżda affaċċjat mill-ġdid kif dan jista' jkun meta d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali qed jinsisti li fl-2021 mhux se tiżdied ġurnata oħra mill-lif, issa kellu jirtira l-weda. Taħt pressjoni, Abela issa qal li mhux minnu li fil-budget tħabbret iż-żieda fil-lif, iżda anke hawn mhux jgħid il-verità. Festi li ħabtu fil-weekend hemm tlieta s-sena d-dieħla. Għal ma se jkun hemm raba waħda. Mela mhux ħadd. Imma għaliex qed nidħlu f'dan dibattitu jekk dal-gvern iwettaq dak li wieħed. Mhux jiena ta'. Ħu paċenzja m'hemm ebda inkonsistenza. Matul l-2021 il-ġranet tal-lif se jkunu għal darb'oħra qed jiżdiedu b'ġurnata oħra. Aħna kien magħna li se nżidu il-lif statutorju qed tippruvaw tagħmlu miżinterpretazzjoni ta' dak li ngħid. Skomdi bil-U-turn tal-Prim Ministru, 3 ħaddiema ta' Kastilja ippruvaw iwaqfuna milli nistaqsu u bdew jinterrompu kontinwament. Dan minkejja li Abela beda jgħid li lesti wieġeb il-mistoqsijiet kollha li nistaqsuh. Sa dan it-tant, mistoqsi minn ġurnalist ieħor, il-Prim Ministru qal li għalkemm ħadem u ħadem ħafna ma jarax li Silvio Parnis kien kapaċi jiġi promoss għall-Ministru. Dan hekk kif uża l-iskuża li rid jeleva s-settur tal-anzjanità għall-Ministeru iżda mhux lil Parnis. U meta kont qed nagħmel il-programm ta' reshuffle tal-kabinet, rajt li dawn iż-żewġ setturi tant importanti jiġu elevati għal-livell ħarsin tagħhom jiġi elevat għal-livell tal-Ministeru. Ħadem u ħadem tajjeb, imma fil-fema tiegħi ħassejt li kellha ssir dik ir-reshuffle u naturalment fil-konsiderazzjonijiet kollha li għamilt kien hemm ewlenija fosthom dik li xtaqt neleva dawn iż-żewġ setturi għal-livell tal-Ministeru. Fil-ġimgħat li għaddew, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella diversi drabi biex Silvio Parnis jerfa' responsabilità politika għal deċiżjonijiet li ħa u li ma jenux biex l-anzjani jkunu protetti mill-pandemija tal-coronavirus. U dwar Justin Caruana, Robert Abela qal li kompetenti u jixraqilha tkun Ministru tal-Edukazzjoni. Justin Caruana inħatret bħala Ministeru tal-Edukazzjoni għaliex hija kompetenti u kien jixirqilha. L-istess Justin Caruana li 10 xhur ilu irriżenjat mill-kariga ta' Ministru wara li kien żvelat li żewġa l-eks assistent kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta sifer ma' Jorgen Fenek li huwa allegat kompliċi fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja.